Mit-31 ta' Marzu il-familji Maltin u Għawċin ser jibdew iħallsu kontijiet tad-dawl u l-ilma orħos. Waqt konferenza tal-aħbarijiet fiż-Żurrieq il-Ministru Konrad Mizzi ta' id-dettalji ta' kif ser isir dan ir-roħs u qal li għalkemm ir-roħs medju fil-kontijiet tad-dawl ser ikun ta' 25%, il-maġġoranza tal-familji ser jibbenefikaw minn roħs ta' 35%. Fil-fatt huma 122,000 fil-familji li mistennija jgawdu minn roħs ta' bejn 30 u 35%. Il-Ministru spjega li l-ewwel 2000 unit ser jorħsu b'35%. Bekk il-konsumatur ser iħallas 10.47 ċenteżmu għal dawn il-units minflok 16 ċenteżmu. 4,000 unit ieħor ser ikunu qed jorħsu b'25%. Għalhekk minn għada l-konsumatur ser ikun qed iħallas 12.98 ċenteżmu għal kull wieħed minn dawn il-units minflok 17.30 ċenteżmu. Il-Ministru ta' diversi eżempji ta' kif ir-roħs fil-kontijiet ser iħalli aktar flus fil-bwiet tal-familji Maltin u Għawċin. Bħala eżempju semma kif familja ta' 4 persuni li tikkonsma madwar 6,600 unit ser tifranka aktar minn 237 euro fis-sena bit-tariffi il-ġodda. Il-Ministru Konrad Mizzi tkellem dwar il-benefiċċji ta' dan ir-roħs u fisser kif kien possibbli għall-Gvern li jwettaq din il-weda elettorali. Bdejna mal-ewwel biex l-enemal naqsu l-ispiża tal-ġenerazzjoni u biex ikonna arja ferm aktar nadifa. Għamilna kompetizzjoni internazzjonali, għamilna numru ta' studji. Issa il-MEPA ta' il-go ahead għal-permess biex timbena power plant nadifa li se tnaqqas l-emissjoni bin-nofs u permess ta' dan il-power plant it-tariffi minn għada se jorħsu. Se nagħtu 30 miljun euro lura lill-familji Maltin u Għawċin u minn għada kull min jikkonsma l-dawlu l-ilma il-unit tiegħu se jkun ferm orħos. Il-Ministru Konrad Mizzi qal li dawk li jaqraw il-meters ser iduru l-familji kollha f'April u f'Mejju sabiex kemm jista' jkun jinħareġ biss kont wieħed illi jkun fih units bit-tariffi l-antiki u oħrajn illi għandhom jitħallsu bit-tariffi l-ġodda. F'dan il-kont kollox ser ikun spjegat b'mod ċar lill-konsumatur. Il-Ministru sostna li fis-sistema l-ġdida ser jibqgħu fis-seħħ kemm l-ekoriduzzjoni kif ukoll il-vouchers li qed jitnaqsu direttament mill-kontijiet tad-dawl. Fakkar ukoll li mis-sena d-dieħla ser jidħol fis-seħħ ir-roħs għall-industrija u n-negozji u sostna li l-Gvern issa qed jaħdem sabiex jitneħħa minn Birzebbuġa l-impjant tat-tankijiet tal-petrol li bħalissa jinsab viċin in-nies.